Huwa importanti li l-ġudikatura u l-maġistratura jaqdu dmirijiet tagħhom mingħajr tfixkil. Kull min għandu pożizzjoni pubblika għandu obbligu li jwiżen kliemu emilu biex ma jinstigax imġiba mhux xierqa fil-konfront tal-ġudikatura. Sosna dan il-Premju Mħallef Market Kuti f'Awla 22 fl-okkażjoni tal-ftuħ tas-sena forensi u dim il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-Prim Ministru Roberta Bela li f'dawn l-aħħar xhur attakka kontinwament fost l-oħrajn lill-membri tal-ġudikatura. Il-Premju Mħallef saħaq li l-awtoritajiet pubbliċi għandhom jirrispettaw lill-uffiċjali tal-qorti bil-għan li xogħolhom u dmirijietom ma jiġux imxekkla, sfidati jew sansitra ignorati. Il-Premju Mħallef tkellem fost l-oħrajn dwar ir-reati ekonomiċi każijiet li jeħtieġu diversi esperti. Hawn u insista li kawżi ta' ċerta popolarità pubblika jkun ferm diffiċli li ssib esperti Maltin li jridu jagħtu s-sem tagħhom fihom dan għaliex jibżgħu li jkollhom reklam ħażin minħabba li Malta żgħira u kulħadd magħruf. Għalhekk ikollok iddur għal barranin u hawn insista li ma hemm ebda capping ta' ħlas għalihom. Sarru wkoll li l-kritika li saret għal ħlasijiet li saru lill-esperti, kritika xpronata mill-Gvern Laburista fil-każ tal-inkjesta brabta mal-Vitals, kienet waħda inġusta. Dan kif saħaq li l-ispiża ma ssirx b'kapriċċ iżda b'ħidma favur il-verità u l-ġustizzja. Intant, Market Kuti saħaq dwar il-bżonn ta' bini ġdid ta' qorti f'Għawdex Weda li sissa għadha mhux imwettqa fil-waqt li insista li hemm nuqqas kbir bejn ir-reġistru ta' Malta u dak ta' Għawdex u li għalhekk jeħtieġ aktar impjegati fil-qorti ta' Għawdex imsaħħa b'disciplina u ħeġġa. Il-Prim Mħallef kompla jisħaq dwar il-kriżi ta' spazju li hemm fil-qorti, hawn saħaq li preżentament hemm madwar 1700 inkjesta pendenti u fakkar li suppost il-maġistrati inkwirenti kellhom ikollhom binja għalihom iżda dan għadu ma seħħx. Għal ukoll li fil-waqt li l-ġudikanti qed jiżdiedu l-ispazju fil-binja tal-qorti u li hu. U għalhekk sejjaħ biex is-soluzzjoni tinstab il-barra mill-bini tal-qorti fil-Belt Valletta. Wastqar illi jinsab imħasseb ħafna bin-nuqqas kbir ta' staff, skrivani, marixxalli, traskritturi full-time fost oħrajn u nuqqas illi jista' jsarraf f'inġustizzji kbar. Intant, aktar qabel tkellem il-President tal-Kamra tal-Avukati Peter Fenech fejn sostna illi is-sena illi għaddiet ma kienx waħda faċli u li l-kol kellhom ixamru l-kmiem wasaq illi jinqataw kemm jinqataw kawżi donnom aktar qed jitlu. Ferek insista li l-Kamra tal-Avukati konxja tal-pressjoni fuq il-maġistrati bżieda fil-popolazzjoni u barranin li ċertament qed jissarfu fi pressjoni fuq il-qrati. U għassaħa illi l-maġistrati inkwirenti ma jistawx jaħdmu sew bir-riżorsi li għandhom u li l-problemi jridu jiġu indirizzati holistikament mhux permezz ta' management by crisis. L-Avukat Fenech fakkar lil daw kollha li jaħdmu fil-binja tal-qorti sabiex il-ħidma tagħhom josservawha skont il-ġuramenti li ħadu insista li d-disciplina tbeżża biss lil min ma jridx jerfa' responsabilità. Finalment huwa staqsa jekk wasalx iż-żmien li jsir tibdil fil-kors tal-liġi, jekk hemmx bżonn illi jaraw li jolgħu il-kwalifiċi tal-kors biex wieħed isegwih fuq kollox jekk il-gradwanti mhux qed jimlew postijiet fejn verament hemm bżonn.